It-tkabbir ekonomiku li kellu pajjiżna huwa sostenibbli. Dan ħareġ mir-rapport annwali tal-Bank Ċentrali ta' Malta. L-ekonomist ewlieni tal-Bank Ċentrali Dr. Aaron Grech spjega kif minn dan ir-rapport ħareġ biċ-ċar li l-ekonomija Maltija kibret b'rata aktar maġla milli kien imbassar. Għal darb'oħra l-ekonomija Maltija komplet tikber b'mod sostanzjali, forsi anke ferm aktar milli kienet ibassar il-Bank Ċentrali. Dan ir-rapport innota wkoll kif dan it-tkabbir kien xprunat mill-konsum privat u d-domanda domestika. Ir-ritmu ta' tkabbir tal-prodott domestiku gross kien triplu ta' dak irreġistrat fiż-żona euro. Ir-rata ta' tifdil tal-familji għadha għolja ħafna. Ir-rata ta' żieda fid-dejn tal-kumpaniji mhijiex għolja, ġifieri l-kumpaniji mhumiex qegħdin jiddejnu ħafna biex ikabru l-operat tagħhom. Il-bilanċ tal-pagamenti huwa f'surplus, ġifieri aħna qegħdin nesportaw aktar milli nimportaw. U anki min-naħa tal-gvern hemm surplus, ġifieri l-gvern qiegħed jirnexxielu jdaħħal aktar milli joħroġ. Dawn huma kollha affarijiet illi waslu biex il-tkabbir ekonomiku jkun sostenibbli. Il-Bank Ċentrali qal li dan it-tkabbir kien rifless ukoll fis-suq tax-xogħol. Il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali qal li grazzi għal dan ir-rata ta' nies bla xogħol hija fost l-inqas mill-pajjiżi kollha taż-żona euro. Ir-rapport annwali nnota wkoll is-surplus li kiseb il-Gvern tul is-sena li għaddiet. Qal li l-iżviluppi fil-finanzi pubbliċi Maltin komplew jitqablu b'mod favorevoli meta mqabbel ma' pajjiżi oħra taż-żona euro. Hawnhekk ġie nnotat li l-bilanċ fiskali taż-żona euro baqa' f'deficit. Ġifieri l-fatt li l-Gvern qed jagħmel surplus jgħin biex inżommu l-ekonomija tagħna tikber over the long term. Barra minn hekk il-fatt li qed isir surplus qed iwassal biex jitnaqqas id-dejn pubbliku u l-pajjiż ikollu allura ir-riżorsi biex jinvesti u jibni l-infrastruttura ħalli jkompli jikber aktar fil-futur. Dr. Grech spjega wkoll li għal din is-sena l-bank qed ibassar aktar riżultati pożittivi. Qed nistennew li l-domanda domestika tkun ħafna aktar b'saħħitha u jkompli jkun hemm żieda fl-impjiegi kif ukoll żieda fl-investiment. Qed naraw qed nantiċipaw żieda speċjalment fl-investiment pubbliku fil-bidu, imma mbagħad fis-snin ta' wara qed naraw ukoll żieda fl-investiment privat. Dwar Brexit, l-ekonomista tal-Bank Ċentrali spjega kif Malta m'għadix dipendenti fuq ir-Renju Unit, hekk kif diversi joqsma komplew jimirħu lejn pajjiżi oħra. Għalhekk spjega li f'każ ta' Brexit mingħajr ftehim, l-ekonomija ta' pajjiżna mistennija tieħu daqqa żgħira meta mqabbel ma' ekonomija ta' pajjiżi oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.